Edizzjoni oħra ta' Science in the City b'attivitajiet ta' qabel il-festival sa' 23 ta' Settembru l-Festival Ewlieni fit-Toroq tal-Belt fil-25 u 26 ta' Settembru u l-Festival tal-Prestazzjonijiet fis-6 u 7 ta' Novembru. Għal sena oħra Science in the City isir b'kollaborazzjoni bejn riċerkaturi, artisti, edukaturi, studenti, organizzazzjonijiet u l-pubbliku u jkompli jwassal ix-xjenza u r-riċerka il-in mill-laboratorju u mill-klassi u aktar rib il-komunità. Bit-tema ir-riċerka rreżisti u erġa' immaġina. Il-festival se jesplora kif ir-riċerka tista' tajna nifhmu aħjar id-dinja ta' madwarna, nisfidaw idejat u sistemi eżistenti u nimmaġinaw possibiltajiet ġodda l-futur. Fit-tnedija tal-edizzjoni ta' din is-sena, il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima u l-Ministru għall-Edukazzjoni Byron Camilleri tkellmu dwar l-importanza li r-riċerka, xjenza u l-innovazzjoni ikunu aktar aċċessibbli għal pubbliku, kif ukoll dwar l-irwol tal-edukazzjoni biex tqajjem il-kurżità, kreattività u l-ħsieb kritiku fost it-tfal u żgħażagħ. Qalu li Science in the City hija pjattaforma li tqarreb ir-riċerka u l-innovazzjoni lejn is-soċjetà u tagħmilhom aktar relevanti għal ħajja ta' kuljum. Kull sena Science in the City jressa idea ġodda. Ma noqdux nirrepetu l-affarijiet kull sena, nagħmlu programm ġdid għan-nies biex jieħdu pjaċir madwar Tritoni, 25 u 26 ta' Settembru, mis-6 sal-11 ta' bil-lejn, kollox bxejn. Ma ħajkun arti minn Pep Walls fuq Light Pollution Malta, Robotics, VR u ħafna avvenimenti wkoll matul Settembru kollu. Science in the City ilu jsir mill-2012 u għal din is-sena aktar minn 100 organizzazzjoni rreġistraw is-sem tagħhom fosthom entitajiet mir-riċerka, l-arti, l-edukazzjoni, NGOs, organizzazzjonijiet tal-istudenti, l-industrija u s-settur pubbliku. Din is-sena huwa stmat li l-festival jilħaq madwar 35,000 viżitatur.